Malti ta' 29 sena jinsab rikoverat f'taqsima tal-kura intensiva ġewwa Barcellona, wara li fl-aħħar jiem irriżulta pożittiv għal coronavirus fi Spanja. Aħna nafu b'persuna waħda maqbuda fi Spanja qiegħda għal kura intensiva, l-informazzjoni li għandna hija li hija stabbli. Min informazzjoni li għandu l-Gvern Malti jidher li dan il-ġuvni ma kellu l-ebda kuntatt ieħor ma' Maltin oħra waqt li kien fi Spanja. Bartolo kompla jispjega li l-Korp Diplomatiku Malti qed isegwi mill-qrib l-istat ta' saħħa tal-Maltin li jinsabu barra mill-pajjiż u bħalissa għaddejja ħidma kbira sabiex iġibu lura Malta kull ċittadin li jixtieq jirritorna. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.